fiex nistadaq dikom, signori? Għanna okkazjoni ta' għan u reġel għandu suit, ma' għandu xa' ingravata pari ta' bella għra u nishtiq mqabbillu għahda. Għanna, ta' għi, e-permetti. Ta' għi. Għara xidir l-ek minn di, di t-iċraq l-ezgudin? Din daw il-kolori għaw dal-isfar għasnaf xiz, dal disinni ton di som taħġar imleħi ta' le, di ma toġobniċ. Mela, ħamra toġbo. Ibu għadar, ikem tixraq l-għadar. Ux tixraq l-għadin, ħamra. Mela, dak sajr l-iskola, dik jisa ta' tfal tal-iskola, le, mish pulita, le, għaxċej. Ma di toġbo għzgur, ma di blu, na tixraq le. Ibu għadar, signor, ibu għadar. No, għalke fija naċ. Bċtejt għandi naġa li l-ek, leħi ja bin naċ, ma tarax bżejt naġa jint, leħi xna bin naċ, xattijin na jintu kol, leħi ja bin naċ, le, ma tarax, aħna tiċet nejlek ħammarru, mux għal-gwerra, tiħisa tal-gwerra tal-soldati. Le, hija tal-kolori, kamu ma korro. Prova din, senjor. Dinna, minix li wastit li, tixraq li skurta, il-bisa ħalli tar. Kem tixraq li. Sabiħa di? Sabiħa. Tik, eta toġbok di? Issa kolla blitri ta' ċinizi, uħna bil-kam niftemu bil-Malti, jaxse para bil-ċappunizi, min ħajifimek, xem miktub, le, hija, le. Naqra waħda pulita, rriti. Naqra din xiedir l-ek tal-ħawaj, il-bisa, il-bisa, din iċeknek, għazinju, i-pruba. Isma hija, inti f-sensik jew, mela dan għandu xie 16 sena biex il-bez ditle, għawaw xidġi, ma dak sejr id-disko, għatnej l-ektiċ għanna, mux għad-disko, xkull wahda, dit iġraq l-da, dak għandu zmin, ta' eġ, għattaxbu, xie t-nej ġerjew, le, di biex sabi, ħahi, le. Permeti, le, għallimu rinġibko, signora, għanġib la koħra, signora. Ġebele sawda.